il fil l-Akademja tal pulizija rat 113 il-reklu jil il ta' jilħ u kun tistabli. ġodda li kolla ser ikunu assenjati flases ta' distretti. Għabbar dan il-Ministru tal-Internu s-Sigurta Nazzjonali Manuel Mallija waqt il-passing out parade u sosna li dan ser isir biex ikunu ndirizzati tħassib ta' nies u l tal-lokalitajiet u bekk tittaffa l-problema tal kriminalità fil-lokalitajiet li għettizdiet. Huwa għamel enfasi partikolari għal lokalitajiet ta' taslima, il-gżira, l-imsida, Sanġiljan, Paċivil, Sanġwan u Iswiqi, fejn permetz tal-pulizija ġodda, il-numru ta' pulizija se jżidit b'26. Zitjiet li l-gvern etjati priorita' l-edukazzjoni tal-membri tal-korp tal-pulizija. U bħalissa għaddej proċess biex ikunu analizzati s-sistemi biex l-akademja issir kulleċ balli full-timers. Korsijiet biex il-polizija jkunu jistaw jiksbu kwalifiċi li jkunu ekwivalenti għal-istituzzjonijiet edukattivi oħra f-pajizna. Ħabbar ukoll li wara sospensjoni sabiex ikun aġġornat, it-taħriġ regolari tal-pulizija se kompli. L-aġent kommissarju Raymond Zamit Sosna li dik li għażlu dawn il-mija u tlettax il-kuntista bl-ġdid hija missjoni nobli lejn is-soċjetà. Fil-waqt li ferħilhom għal dan il-pass importanti, li -tali -il t talim taħħom għadu ma laħaqx il-miljati għaw, imma dawn is sitċur kienu l-bazi għal-karriera taħħom.